Is-servizz pubbliku leader f'diversi osma. Fir-rida tagħna li dejjem inkomplu nkunu minn ta' qudiemnezza biex nixprunaw l-iżvilupp sostenibbli f'pajjiżna, is-servizz pubbliku f'dawn l-aħħar snin kien qed jaħdem bisħieħ fuq proġetti li permezz tagħhom il-poplu se tajjara qabża fil-kwalità ambjentali sabiex niżguraw għexien ta' ħajja aħjar. Fost il-proġetti ewlenin, is-servizz pubbliku fassar Remote Working Policy, li ma policy daħlet fis-seħħ mill-ewwel Ottubru. Bilanċi ġodda bejn il-ħajja personali u x-xogħol, ir-remote working fost l-oħrajn se jnaqqas in-numri ta' vetturi fit-toroq fil-ħinijiet peak, b'effett ta' anqas tniġġis tal-arja. L-istess jingħad għall-kunċett ġdid tal-one-stop shops fis-servizz pubbliku u l-investiment qawwi fl-online services li jgħinu kollha biex jonqos it-traġitt fit-toroq tagħna. Dan fil-waqt li beda x-xogħol li permezz tiegħu is-servizz pubbliku se jimxi lejn Electronic Document Management System, bl-użu tal-AI. Din is-sistema mhux biss se tnaqqas l-użu tal-karta drastikament, imma wkoll se twassal għal proċess ta' ċentralizzazzjoni ta' data fih dan l-istess organizzazzjoni. Dan il-proġett mistenni jwit titriq għal aktar miżuri ħodor u fuq kollox iżid il-kontabilità. Issa se nkomplu nħarsu l-qudiem sabiex namlu qabża kbira oħra fuq livell ambjentali bla preċedent. Permezz ta' studju professjonali fuq medda ta' 6 xhur, is-servizz pubbliku se jkun qed jara li jittieħed ritratt tas-sitwazzjoni kif inhi llum f'dak li għandu x'jaqsam ma' trasport ġenerali fil-Ministeri u d-dipartimenti kollha tal-Gvern sabiex bl-aktar mod strateġiku noħorġu bi pjan effettiv u reali għal dik li għandha tkun il-qalba tal-flotta ġenerali kollha tas-servizz pubbliku lejn vetturi li jaħdmu bl-elettriku. U għax aħna konxi li tentattivi simili fallew qabel is-sena 2013, dan l-istudju professjonali se jmur oltre minn dawk li jistgħu ikunu l-ħtiġijiet tas-servizz pubbliku llum. Se nkunu qed inħarsu lejn modelli innovattivi ta' kif għandu jsir it-tħaddim tal-vetturi elettriċi sabiex inkomplu ntejbu u jekk jista' jkun nissuperaw l-aspirazzjonijiet tan-nies. Dan se jsir bilan li nagħmlu użu aħjar mir-riżorsi tagħna. Indaħlu kunċetti aktar ħodor fit-tħaddim tal-vetturi ta' kuljum permezz ta' sistema ċentrali li taqgħet il-Ministeri kollha flimkien. Innaqsu l-emissjonijiet fl-arja bl-użu ta' enerġija rinnovabbli, indaħlu kunċetti ġodda ta' carpooling u dak ta' route optimization bl-użu tal-AI. Dawn l-inizjattivi se jkatru l-iżvilupp sostenibbli f'pajjiżna kif indikati fil-miri ta' Nazzjonijiet Magħquda. U jkomplu jpoġġuna bħala l-modell f'dik li għandha x'taqsam il-kuxjenza ambjentali. Din il-viżjoni hija ħolqa oħra fl-istrateġija ġdida għas-servizz pubbliku, għax taqgħet flimkien it-tliet pilastri li jwieżlu servizz ta' eċċellenza. Permezz ta' dan il-proġett se naslu għal servizz ta' mobilità aktar effettiv li se jsarraf aktar effiċenza tas-servizzi pubbliċi fihom infushom. Ambjent aħjar għall-ħaddiema tagħna permezz tal-istess vetturi elettriċi u xhieda li permezz tagħha nagħmlu użu aktar effukat mill-aħħar teknoloġija tal-lum. Aħna l-kol konxi mir-responsabbiltajiet ambjentali ta' pajjiżna u nħossuna responsabbli li nwasslu din id-direzzjoni. B'aktar kuraġġ u ħeġġa l-isfidi kollha se ndawruhom f'opportunità. Li permezz tagħha nerġgħu nkunu ta' bilħaq xempju ta' bidla, innovazzjoni u suċċess.